Il-Viċi President Eżekuttiv tal-Kummissjoni Ewropea għal Koeżjoni u r-Riformi Raffaele Fitto żar ix-xogħlijiet li qed isiru fil-Malta brabta mat-tieni interconnector ta' pajjiżna Masqallija fejn ġie infurmat bil-progress sinifikanti li sar fuq dan il-proġett infrastrutturali ewlieni iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea. It-tieni interconnector se jkun fundamentali fl-istrateġija tal-enerġija ta' Malta fejn mistenni jirdoppja l-kapaċità tal-interkonnessjoni mal-grid Ewropew waqt li jsaħħaħ b'mod sinifikanti s-sigurtà u r-reżiljenza tal-provvista tal-elettriku fil-pajjiż. Waqt iż-żjara Fitto kien ikkumpanjat mill-Ministru għall-Ambjent u l-Enerġija u l-Indafa Pubblika Mirjam Dalli, il-Ministru għall-Fondi Ewropew u l-Implementazzjoni tal-Programm Elettorali Stefan Zrinzo Azzopardi u l-Kap Eżekuttiv ta' Interconnect Malta, l-Inġinier Ismael D'Amato. Huma segwew mill-qrib ix-xogħlijiet li għaddejjin u waqt li ġew informati wkoll li fl-Italja nofs ix-xogħlijiet ta' Trinek fuq rotta ta' 20.7 km diġà tlestew, waqt li f'Malta tlestew 66% tagħhom, b'ħidma riċenti filmata bl-inkludiet installazzjonijiet importanti fit-Terminal Station. Dwar dan l-investiment ta' 300 miljun euro inkluż minn fondi Ewropew għall-iżvilupp reġjonali, il-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea enfasizza l-importanza strateġika tiegħu li se jsaħħaħ is-sigurtà tal-enerġija f'pajjiżna waqt li wkoll jappoġġja użu akbar ta' enerġija rinnovabbli. Integrated approach in Malta in situation like this it will be fundamental, and now we have to work to verify directly the capacity and the important role of cohesion policy. This project is a clear example, but at the same time we have to work to prepare the next steps, in particular the next MFF. Il-Ministru Dalli qalet li l-proġett hu parti mill-istrateġija tal-Gvern biex tissaħħaħ l-infrastruttura tal-enerġija, inkluż fl-iżvilupp tal-ħażna permezz tal-batteriji u t-tisħiħ tan-netwerk tad-distribuzzjoni. Il-Ministru Zrinzo Azzopardi wkoll enfasizza kif dan il-proġett jirrifletti impenn konġunt bejn Malta u l-Unjoni Ewropea biex tissaħħaħ is-sostenibilità enerġetika lokali.